Ġie ffirmat ftehim internazzjonali bejn l-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS u żewġ istituzzjonijiet edukattivi minn Franza u l-Italja f'dak imsejjaħ bħala Mediterranja Gastronomy Educational Partnership. Dan il-ftehim se jwassal għal kors avvanzat speċjalizzat fll-gastronomija Mediterranja. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borġ. Dan il-kors avvanzat li se jibda f'Mejju u twil sena u maqsum fuq żewġ semestri. L-ewwel parti maqsuma fuq teorija u prattika, waqt li t-tieni parti tal-kors se ssir fuq il-post tax-xogħol. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenek sostna li dan il-ftehim u parti mill-ħidma tal-Istitut li qed tkompli tinfirex pajjiżi oħrajn. Saħna qed nmorru oltre minn hekk, jiġifieri parti mill-istrateġija tal-ITS hija l-internationalization, jiġifieri li jridu nattiraw talent minn madwar id-dinja biex jiġu jistudjaw hawnhekk. U llum il-kompetizzjoni fid-dinja hija ħarxa ħafna. U nħossu li din il-partnership bejnietna nkunu nistgħu nkunu iktar attrajenti. Fil-konferenza l-aħbarijiet kellmu wkoll rappreżentanti miż-żewġ istituzzjonijiet barranin. We have to teach them and to inspire them of this. And then we have to teach as well that if you work like a group, you make the things better. And for that, we decide to say yes to the ETS that asked us, can we make an academic of gastronomy, Mediterranean gastronomy. Madan tħabbar l-Istitut Edukattiv Taljan Kast Alimenti se jagħti borsa studju lil żewġ studenti Maltin mill-ITS. Minnaħatjaw id-Deputat Prim Ministru tenna li din il-kollaborazzjoni mhux tajba biss għall-ITS iżda anke għall-pajjiż in ġenerali. Għaliex settihom l-opportunità li issa mhux biss jistudjaw ġewwa l-ITS f'Malta imma anke ikollhom żmien ta' taħriġ u anke esperjenza f'dawn iż-żewġ istituzzjonijiet importanti f'żewġ pajjiżi li m'għandix għalfejn ngħid għaliex għandhom industriji kbar fit-turiżmu fl-ospitalità u speċjalment fil-gastronomija